Kmini l-ħamis filgħodu 4 tfal Palestinjani waslu Malta mill-Lvant Nofsani biex jingħataw kura għal ġrieħi li ġarbu fil-konflitt imdemmi li ilu għaddej fil-medda ta' Gaza bejn il-forzi Iżraeljani u l-Palestina. It-tfal għandhom bejn 12 u 15-il sena. TVM News tkellem mal-konsulent fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei, Dr. Michael Spiteri, li qal li l-wasla ta' tfal u qrabathom fil-lejl ta' bejn l-4 u l-ħamis kien il-qofol ta' proċess twil li beda ġimgħat ilu. L-operazzjoni li saret il-bira fil-axija kienet konġunta ma' ħafna entitajiet oħra illi fija il-Dipartiment tas-Saħħa bat units biex ikunu jistgħu daw it-tfal jiġu assessjati fuq il-post, naraw x'tip ta' kura immedjata għandhom bżonn u minn hemmhekk ukoll jinbeda l-proċess twil ħafna issarjhom biex jingħataw kura fit-tul ħalli kemm jista' jkun jerġgħu jiġu lura għal ħajja normali li kellhom qabel. Staqsejna lil Dr. Spiteri x'tip ta' ġrieħi ġarbu dawn it-tfal Palestinjani. Iva, sfortunatament kollha kemm huma l-affarijiet li għandhom huma relatati ma' injuries li setgħu ġew ikkawżati waqt il-konflitt bħala effett primarju jew sekondarju tal-konflitt. Definitivament ħadd ma jrid jinsa wkoll il-trauma psikoloġika kbira li jkunu għaddejjin minnha u f'dan l-istat għalhekk ikunu mdaħħlin ħafna entitajiet għax l-aspett soċjali u l-aspett psikoloġiku wkoll għandu rwol importanti kemm għal benessere tagħhom il-qudiem u anke biex huma jirkupraw mill-injuries. TVM News tkellem ukoll ma' Frederick Sammut mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili dwar il-loġistika involuta biex dawn l4 tfal Palestinjani waslu Malta. Dawn it-tfal waslu Malta wara ħidma li saret ilha li bdiet ħafna xhur ilu bejn l-awtoritajiet ta' Gaza, il-mekkaniżmu tal-Unjoni Ewropea li aħna nagħmlu parti minnu u l-awtoritajiet Maltin fejn daw intażlu minn diversi tfal oħra, ajruplan Slovak ġabarhom minn hemmhekk marru Iżrael u qabdu it-triq lejn Malta. Dawn it-tfal għandhom il-familjari tagħhom jakkompanjawhom kif waslu Malta ingħatat mill-ewwel l-attenzjoni medika, kien hemm l-ambulanzi jistennewhom, tim mediku. It-tfal se jirċievu kura medika fl-Isptar Mater Dei waqt li qrabathom intlaqgħu mill-Aġenzija l-Ħelsien tal-Persuni li qed ifittxu l-ażil.